Nilqawkom lura u minn waħdi sara kemm spiċċajt, ara kemm għandi tfal. Ara mhux tiegħi, imma dawn huma l-vocal lane taħt id-direzzjoni ta' Ina Robinic u Dominic insellmilkom. Grazzi wkoll tal-qajtu l-istedina tagħna. Grazzi lilkom. Illum sajtuna kanzunetta hija propju kanzunetta ġdida, tkom nedejtuha dil-ġimgħa u ġvera Dominic hija kanzunetta l-Milied u naf li Ina qalet illi din kienet ħolma tiegħek Dominic. Kontilek toħlom fuq din. Ili ħafna. Ili ma. Għak nistennika. Imma bix-xogħol dejjem sfortunatament ma tantx ikollna ċans ħafna affarijiet noħolqu ħafna affarijiet f'daqqa. Imma di irrid jirnexxieli issa ilna kważi 4 snin bl-iskola tagħna tal-kant. U xtaqt nagħmel music video flimkien mal-istudenti. U twassal messaġġ ukoll. Hija kanzunetta li ovvjament għandna sa nkunu qegħdin narawkom u grazzi għad-direzzjoni tagħna sa nkunu qegħdin naraw biċċiet mill-video wkoll, però ovvjament intom li qegħdin issegwu tistgħu issegwu dan il-video qiegħed fuq il-mezzi social media qiegħed fuq Facebook ukoll, apparti wkoll qiegħed fuq YouTube nimmaġina. Poder tistgħu tgawdu wkoll għall-kwiet ukoll dan il-video. Però aħna waqt il-programm tagħna se kienet tidher l-ewwel darba u allura għandna din il-kanzunetta bl-isem ta' Dawl, Il-Milied hija probablement kitba kompożizzjoni tiegħi stess fuq lirika ta' Etienne Mikallef. Etienne Mikallef, inselmu l-Etienne minn hawnhekk. Għandna insaħħal il-mikrofonu ovvjament fidejn il-koru fidejn Ina u Dominic u Ainsley għax għandna Ainsley. Ainsley l-lum dak ma nafx kif ħanispiċċaw jien sa l-aħħar tal-programm għax ħajsaqsilx mistoqsijiet naraw sa jiġri. Nofti ieħor. Mela, vocal lane. Il-Milied reġamana, lubna kolla ferħana, toro imżejni u mixawli. Żmien ta' għada u maġija u li kliet fil-familja tħalanijiet ħelwin nitfall ġkejknin Paċi fl-arti konna f'kull żmien, jekk kull jum ikun milied, ħajjetna ngħixu fis-slim. Il-Milied tal-Maltin, il-ħarsin tal-Bambin li ġie fostna u sar bħalna l-bnedmin. Glorja flora snewit, vuċi l-anġli kemm twit, dawl fid-dim li nħawi kewba il-bliet. riħat fuq ġewwa ċina, lesta il-qastanija, il-pudina żgur, tqabbadna l-ġuħ. Kartolini u rigali, xewqat sbieħ kulħadd jagħti, rrid tal-Milied fost id-drawwiet. Il-pasturi qishom ħajjin, bir-reqqa dawn magħmulin, b'resep jisbieħ kullimkien. Il-Milied tal-Maltin, bil-ħarsin tal-Bambin li ġie fostna u sar bħalna l-bnedmin. Glorja flora smewit, vuċi l-anġli kemm twit, dawl fid-dim li nħawi kewba il-bliet. L-aqwa rigal għandu jkun l-imħabba li tgħix kull jum, is-saltan f'qalb il-bnedmin. Il-Milied tal-Maltin, bil-ħarsin tal-Bambin li ġie fostna u sar bħalna l-bnedmin. Glorja flora smewit, vuċi l-anġli kemm twit, dawl fid-dim li nħawi kewba il-bliet.
Il-Milied, il-Milied tal-ħażin. Ġi fostna u sar bħalna l-medlin. Gloria flora smawit, vuċi l-anġli kemm dwit, strin fuq l-art jalla jkollna kull milin. Proset hemmhekk, kanzunetta oħra tal-Milied mill-Isba. Grazzi għal Vocal Lane, ovvjament l-studenti ta' Vocal Lane, il-kanzunetta bl-isem ta' Dawl Il-Milied, li jintom ukoll tistgħu segwu anke fuq YouTube. Grazzi ħafna hemmhekk lil Lina u lil Dominic, però Ainsley tifel tagħhom seqpa' magħna llum għax kif għattilkom